Biografija dettaljata tal-eks Prim Ministru Malti Mintoff kienet inkluża fid-dizzjunarju ta' biografiji ta' Oxford magħruf aħjar bħala Oxford Dictionary of National Biography. Dan flimkien ma' dawk ta' 221 persuna oħra li b'xi mod jew ieħor influwenzaw l-istorja tar-Renju Unit biex illum dan id-dizzjonarju jinkludi l-ħajja ta' kważi 60,000 persuna. Kien l-istoriku Henry Frendo li ntażel biex jikteb il-biografija ta' Mintoff meqjus bħala ħafna bħala ġġant tal-politika Maltija u politiku b'relevanza internazzjonali li ma bħala. Tkellimna mal-professur Frendo dwar x'jaħseb li wassal biex Mintoff spiċċa f'din il-lista. Mintoff għamel kjas fil-sfera internazzjonali għaliex ħafna pożizzjonijiet li kienu parti innovattivi, imparti radikali u kontroversjali. Allura, ingħata importanza iktar minn ħadd ieħor. Il-biografija ta' Mintoff tinkludi tarif dwar il-ħatra tiegħu, il-ġlieda l-integration u eventwalment il-ħelsien. Dan flimkien mat ta' episodji oħra b'mod partikolari riformi soċjali li l-eks Prim Ministru wettaq mill-Gvern u li taw ħajja ġdida lil dan il-pajjiż. Fuq kollox il-professur Frendo fisser kif din hija pubblikazzjoni ta' relevanza kbira. Hija importanza konsiderevoli għaliex dan din hija pubblikazzjoni li ssiba fil-librerija ewlenin tal-Università ewlenin tad-dinja kollha. Ġifieri mhux xi pubblikazzjoni lokali bir-rispett kollu li tibqa' hawn magħna, brodu lokali. Hija pubblikazzjoni kbira, rikka, illi tiġbor fiha expertise trement. Fi kliem David Kennedy, storiku mill-Oxford University Press, l-għażla ta' min ikun f'din il-biografija hija waħda komplikata. Fisser kif l-ewwel issir lista twila li mbagħad tkun analizzata minn madwar 450 espert minn madwar id-dinja u minn setturi differenti. Huwa fuq rakkomandazzjoni tagħhom li ssir il-lista finali u li din is-sena Mintoff huwa parti minnha.